Mistenni jibda l-proċess biex il-Knisja tal-Parroċċja ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid issir bażilika. Dan kien imħabbar mill-Arċisqof Monsignor Charles Scicluna f'qudiesa speċjali tal-Ħadd li tat bidu wkoll għall-ġimgħa ta' vista pastorali. Konferma li nibdew il-proċess biex jiboddu l-Papa isejjaħ il-Knisja Bażilika hija terminu arkitettoniku li jingħata lil ċertu stil ta' bini. Meta Rumani tal-qedem tkellmu dwar il-Bażilika huma kienu qed jirreferu għal sala kbira b'soqfa għolja bi 3 kurijiet twal. Il-terminu Bażilika ġej minn kelma Griega li tfisser qatal fuq mill-bqija. Il-Knisja Kattolika użat il-Bażilika f'dan is-sens bil-Papa jagħti dan it-titlu lill-Knisja li għandha sinifikat storiku mhux tas-soltu jew hija post sagru minħabba l-preżenza ta' fdalijiet. Madwar id-dinja hawn iktar minn 1400 bażilika u issa beda l-proċess biex il-Knisja ta' Raħal Ġdid tkun waħda minnhom. Dan huwa mument sabiħ ħafna, ma huwa mument ukoll li għabbina b'responsabbiltà. Il-predeċessuri tal-Arċisqof xtaqu li din it-tempju jkun sinjal tal-preżenza ta' Kristu f'pajjiżna, ġifieri mibni qalb il-ħaddiema u mibni b'mod li jiddomna biex kull min iħares lejh jiftakar f'Ġesu. U aħna issa responsabbiltà tagħna u li nżommu din il-Knisja ħajja kif kan ilna l-Arċisqof ukoll li tkun santwarju tal-ħniena li daw kollha li jersqu lejh iħossu li hum milqu għajn mill-mulej. Kif qalilna l-Arċisqof anke t-titlu huwa marbut mat-titular Kristu Re. Kristu għalinna bil-Grik huwa Basileus, allura l-Bażilika hija d-dar tas-Sultan. U allura jixraq li din il-Knisja tissejjaħ ukoll b'dan it-titlu. Il-Qudiesa tal-Ħadd f'dan ir-raħal insertat waħda speċjali wkoll għal Timothy li sar Kattoliku wara li rċieva s-sagrament tal-Magħmudija. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm ukoll deputat tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi flimkien ma' kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista f'Raħal Ġdid.